Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Nitolbu. Għatina mulej nibdew bis-sawm Imqaddes, it-taħriġ għat-taqbida tagħna bħala dixxipli ta' Kristu. Ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-Randan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħażen. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġoel. Dan jgħid il-mulej: Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bl-ilfiq. ċartu qlubkom u mhux ilbieskom u erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom. Għax hu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tjieba u jisobbieħ għall-ħażen. Min jaf jerġax jibdielu u jisobbieħ u jħalli barka wrajh, offerta tal-ikel u tax-xorb lill-mulej Alla tagħkom. Doqqu tromba f'Sion, ordnaw sawma, sejħu laqam qazza, iġbru l-poplu, qazzu l-ġema, għajtu x-xjuħ, iġbru tfal u trabi tal-ħalib. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bejn l-altar ħajibku l-qassisin għaddejja tal-mulej u ħajjgħidu: ħenna l-poplu tiegħek, mulej, u la tħallix il-wirt tiegħek jaqa' żebblieħ u jiġi fil-sien il-ġnus. L-għala għandu jingħad fost il-popli fejn hu Alla tagħhom. U l-mulej ġietu għejra l-art tiegħu, għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. O Alla, ħenna lina għax dnibna. O Alla, ħenna lina għax dnibna. Ikollok ħnina minni, O Alla, fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. O Alla, ħenna lina għax dnibna. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. O Alla, ħenna lina għax dnibna. Oħloq fija qalb safja, O Alla, u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek. O Alla, ħenna lina għax dnibna. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spiritu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja, Sidi, u fommi xandar it-tifħir tiegħek. O Alla, ħenna lina għax dnibna. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawla Apostolu l-Korintin. Ħuti, aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu f'ġieħ Kristu, ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina, sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma tirċevux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid: fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni għejntek. Araw, issa hu żmien tajjeb. Araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien, Ġesu qal lid-disċipli tiegħu: qisu li l-għemil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand Missierkom li hu fis-smawiet. Mela meta tagħmel karità, tmux iddoqq it-trombi qudiemek kif jagħmlu dawk ta' wiġb ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tagħmel karità, idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-lemenija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi iroddlok hu. U meta titolbu, tkunux bħal dawk ta' wiġb ieħor, għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bieb warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħħbi iroddlok hu. Meta ssumu, tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiġb ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tkun sajjem, idlek xarek u aħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħħbi iroddlok hu. Il-kelma tal-mulej. Fil-bidu ta' dan ir-Randan Imqaddes, il-mulej jitlobna li t-triq li bdejna llum bħala xut ikolla lill-missier. Hekk isejjaħlu Ġesu għal 3 darbiet. Alla li huwa missierna u li jara dak li hu fil-moħħbi. Alla li kapaċi wkoll irodd jagħti l-premju. Ħafna drabi il-ħlas tagħna infittxuh f'din id-dinja. L-ewwel tagħliema li jrid jagħtina l-mulej illum hija li ninfatmu minn din ix-xewqa li l-ħlas tagħna ikun immedjat u ta' din id-dinja. Imma l-ewwel atteġġjament tagħna jrid ikun abbandun, fiduċja kbira, fidejn il-missier li jara fil-moħħbi u li jaf
irott meta jkun il-waqt. Minu dan il-missier li jara fil-moħbi? Huwa dak li kapaċi jiżen il-qalb, li kapaċi jagħti ġudizzju li huwa veru fuq il-karità tagħna, it-talb tagħna u s-sawm tagħna. Fit-tmiem dan il-pellegrinaġġ li bdejna llum, aħna se nisimgħu fil-lejl Quddies tal-Għid lill-Apostlu missierna jistedinna biex ngħixu bir-Randan, bit-tjieba u bil-ġustizzja. Is-sawm jgħinna nikbru fir-Randan. It-talb jgħinna nikbru fit-tjieba. Il-karità hija r-ruħ tal-ġustizzja. Għaliex is-sawm jaħdem fuq istint qawwi tagħna, dak li aħna nitrejqu u nieklu biex nippreservaw lilna nfusna, u għalhekk meta bis-sawm nitgħallmu inliġmu l-istinti qawwija tagħna, nitgħallmu ir-Randan. It-talb idaħħalna f'intimità ma' Alla. Huwa r-ruħ ta' kull tjieba. Mentri l-karità tħares lejn il-proxmu tagħna. U l-ewwel karità mal-proxmu tagħna hija proprju l-ġustizzja. Għalhekk Ġesu jinsisti li dan il-vjaġġ irid jibda fil-qalb tagħna. Mhix kwistjoni ta' dak li jidher minn barra biex il-ħlas jagħtuhulna n-nies meta jaraw il-karità tagħna, it-talb tagħna, is-sawm tagħna. Imma aħna rridu naħdmu fuq il-qalb tagħna fejn timbet il-vera karità u l-ġustizzja, fejn jimbet il-veru talb u tjieba, fejn jimbet il-vera sawm u r-Randan. Fid-dal tal-ewwel qari, il-kelma t'Alla tistedinna wkoll biex narfu li għandna bżonnu dan l-istaġun li bdejna llum. Għandna bżonn iż-żabbra li r-ruħ tagħmel fir-Randan u niftakru fil-kelma ta' Ġesu. Il-fera li tagħmel il-frott, il-mulej, il-missier li huwa l-bidwi tad-dilja jiżbora biex tagħmel ħafna frott. U għalhekk ejjew b'umiltà kbira u b'fiduċja fl-għajnuna u l-grazzja ta' Alla nissottomettu ruħna għal dan iż-żmien ta' żabbra. Ta' meta mill-ħajja tagħna nippruvaw inneħħu xi vizzju li qiegħed jaħkimna, nippruvaw inħarsu lejn il-proxmu b'sens ta' vera ġustizzja u karità, nippruvaw inħarsu lejn nfusna b'sens kbir ta' dixxilpina li wassalna għar-Randan u fuq kollox li t-talb tagħna ikun talb ippurifikat għaliex huwa talb fil-kamra tagħna ta' ġewwa.
dak li jimbet, jikber u jifjorixxi fil-qalb tagħna. Mulej kun int ix-xut tagħna f'dawn l-40 jum Quddiesa. U aħna li minnaw ftit ieħor se nagħmlu qatt ta' umiltà u niftakru fil-bżonn tagħna li nikkonvertu. Ħallina nersqu lejk u ngħidulek li għandna bżonnok biex inti tnaddafna ħalli fil-jum Quddies tal-għid tal-qawmien tiegħek aħna niġġeddu billi nġeddu l-mamudija tagħna, niġġeddu billi nilqgħu minn għandek il-grazzja u l-ħniena tiegħek. U tjeżis bl-umiltà kollha nitolbu lil Alla l-Missier biex isawwab il-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet li sejrin inqegħdu fuq rasna b'xieda tandiema. U Alla intħenna lina meta numiljaw ruħna quddiemek. U bit-pattija li nagħmlulek it-taffi l-korla tiegħek għalina. Fil-ħina tiegħek isma' t-talb tagħna. Kun twajjeb magħna mulej u sawwab il-grazzja tal-barka tiegħek fuq dan l-irmiet li aħna għaddejja tiegħek fil-bidu ta' dan ir-Randan sejrin inqegħdu fuq rasna. Biex wara li f'dawn il-ġranet Quddiesa inkunu ħejjejna ruħna u saffejnija mid-dnub. Jistħoqilna naslu biex niċċelebraw sewwa il-misteru tal-għajt ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li għajx u jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Ħuti eżis, Alla ma jridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix. Qalbna niedma nresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ngħidu. Mulej atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Mulej atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex il-poplu Nisrani jgħix l-impenn tar-Randan billi jagħti widen bil-fidi għall-kelma tiegħek nitolbu. Mulej atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex il-bnedmin kollha jilqgħu l-istedina ħajamlu ħbieb miegħek u bejniethom għax issa huwa żmien tas-salvazzjoni nitolbu. Mulej atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex dawk li birdu fil-fidi u jgħixu l-impenn Nisrani b'mod superfiċjali jerġgħu lura lejk b'qalb ġdida nitolbu. Mulej atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex fil-waqt li nsumu u nagħmlu emejjel ta' penitenza, aħna nagħtu xhieda vera ta' fraternità mal-membri foqra tal-komunità Nisranija tagħna nitolbu. Mulej atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. U Alla missierna int għani fil-ħnina ilqa' talbiet tagħna u lidek u atina qalb niedma biex fil-waqt li niġħdu kull egoizmu ngħixu fi spirtu ta' rikonċiljazzjoni bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
B'solennità kbira mulej sejrin nofrulek is-sagrifiċċju fil-bidu tar-Randan. Nitolbuk b'emil tandiema u mħabba inraznu fina il-ġibdiet ħżiena u nitnatfu minn dnubietna. Ħalli nitħejjew kif jixra biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu ibnek li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżan fina id-drawwiet ħżiena. Terfalna ruħna lejn is-sema. Tqawwi fina id-drawwiet tajba u traddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Quddies. Quddies tassew int mulej inti l-għajn ta' kull Quddiesija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħal kalċi, reġarat il-ħaj, tali disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Urrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naħduk. U mill-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku u l-Softana Charles li Sof Joseph li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Imqaddsa Omm Alla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħidnu bit ta' dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Nitolbu. Għamil mulej l-sagrament li rċivejna ikun ta' għajnuna għalina biex is-sawm tagħna ikun joġbok u jiswilna għal fejqan ta' ruħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kum. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.